Charles Sullivan. Media team, YouTube, are you ready to shoot online? Are you Gloria lil Mulej. Nilqaw il-koll daw kollha li qed isegwuna fuq il-YouTube illejla għal dan il-messaġġ lejla daw kollha li intom qed tarawna nħeġġukom biex intom poġġu bil-qiegħda fil-kwiet jekk intom taqbdu l-Bibja ħdejkom u tisimgħu you are welcome. Però taqlib xi channel qabel ma nispiċċa ngħid dak li għandi ngħid illejla. Però għandna dan il-raġel hawnhekk ħdejna li għandu testimonjanza friska. Brother Charles, għajdinna x'ġara għalek x'għamel miegħek il-Mulej sieħbi. Ili xhur issa għajnejja nara ċpar pastor, nara ċpar. U isni nara. Istu frifet żgħar u dubbini su għaddej minn hemm. U dal-aħħar xhur għatlu il-Mulej Kristu għatlu wasal biex nagħmel operazzjoni. Għatlu naf li inti ħatoħroġni minna, naf li ħatfejjaqni. U għaddi ma għamiltix l-operazzjoni. Il-bieraħ fuq il-television ħabbejtek. Kont hemm inti krem Ruben għandek ukoll. U inti għattejt wiċċek. Għatli għamlu bħali. U minn għandu għajneħ, u għajneħ minn għandu spar, minn għandu weġat, minn għandu għajneħ ħomor bdejtajt. U bdejt titlob. U jien bdejt nitlob, però veru inti bdejt titlob, però bdejt nitlob. U nsemmi l-Ġesu, Mulej, inti titfejja. U wara ftit, meta spiċċajt titlob, neħejt idejja. Għattu int li tfejja Mulej. Int. Kollu tala, pastor. Kollu. U nara ċar, għasal Mulej, nara ċar, kollox nara, għabbel kol nara ċpar. U jifixkinni, il-għajnejja. Halleluja. Illum xej, nara kollox kif għatlu Mulej. Tara niċar li veri? Amen. Dak kien imqareb, Da mhux issa tara, dak kien imqareb, boy imqareb, he was a naughty boy. Imma mbagħad il-Mulej għax Ġesu jħobbhom imqarbin. Imma mbagħad jagħmilhom imqarbin għas-saltna, L-aħħar kelma. Tittemmen, għax ma temmenx insa. Ejja u emmen. Impossibbli. U titgħix veru fil-pretenza tħalla. Grazzi Ġesu. Once you live in the presence of Christ, everything will be given to you. Amen. Infatti nixtieq nħunu l-opportunità. Sister kemm terribli għall-ismijiet. Intom etni. Ejja u dik it-testimonjanza li tajtuni. Ejja u jisimgħu kulħadd. Għax għandna testimonjanza miraklu ieħor simili bħal tiegħek. Tista' tinżel. Jew titpoġġew toqgħod. Toqgħod. Melanie ukoll il-Mulej għamel miraklu magħha. Mistaxilu l-erba konna din hawnhekk u konna qed nitolbu u qed illum inti passer qed illum mhux se nitlob jiena ħad tkunu qed titolbu nkom fuq xulxin u għal min qed iħoss xi rġieħ beda jsir minn postijiet differenti u jiena bqajt bil-qiegħed jiena m'intix miġuha minn imkien. U punt minnhom semma min qed jara żlieġa f'għajnejh iqum u jiena dal-aħħar bdejt nara l-għajn iswed quddiem il-ħabba ta' għajnejja. U kont drajt, meta mort neċċekkjant it-tobba qalu li din ma steħles minna tittidra tgħix biha. U ħares li r-raġel qal li mhux tqum bil-wieqfa u qomt. U f'daqqa waħda jiena ġerment meta nħares lej background abjad jiġifieri kif inħares l-hawnhekk lejn l-artar. Dejjem nara, f'daqqa waħda ma bqajtx nara. U mbagħad għandna l-Bibja fuq l-iPad u nħares lejha u ma narajx. U dejna nitolbu li knew Marija, ma nafx hekk hix hekk illum, li titlob fuqi wkoll. U bis-saħħa ta' Ġesu Kristu jiena dillinja mhux. Alleluja. Gloria lil Mulej. Brother, inti kellek testimonjanza li kelli kelma speċifika u jinettaw kontinti, veru? Ħares il-kamera. L-ewwel grazzi Mulej li jagħtaw illum. Għandu ma jafni Steve Piscopo, għaddejt minn 3 inċidenti kbar. Tħalt ħafna drabi l-isptar, ħafna operazzjonijiet, ħafna ħadid boldijiet. Imma l-lum jgħataw, grazzi Mulej. Mela min jaf kemm idoq, inti meta tgħaddilhom mill-airport.
Ġimma l-oħra, il-pastor għal min qed iħoss xi uġieħ u jew kellu xi inċidenti, ħabba xi inċident ta' karozza u joħroġ ħan nitolbu miegħu u jien dak il-ħin saqsejt li nnifsi qed ma jinfejn hemm uġuħ fejn s-soltu kelli dak l-uġieħ kollu, l-uġieħ telaq. Grazzi mulej. Grazzi Ġesu. Ma ħriex xuf għajt posti u qed nitlob għal ħadd ieħor. Alleluja. U s'issa għaddi. U hekk ħatibqa'. Amen. Mulej, tajjeb. Amen. Alleluja. Għaw xi ħadd ieħor xi jagħti testimonianza ta' fejqan li kellek reċenti hawnhekk il-fellowship? Għaw xi ħadd jixtieq jagħti testimonianza malaj? Malajr, massa. Okay. All right, ħanibdew. Gloria l-mulej. Kulħadd ibaxxi rasu, it-tfal imorru għal lezzjoni ta' tfal, please. Tfal morru lezzjoni ta' tfal. Nilqawkom eżazaħwa, poġġu bil-qiegħda. Illum għand messaġġ naqra differenti. U ħajolqotna l-kol kemm aħna. U dal-messaġġ kien ilu ħanejdok biċċiet minnu jibda iberren f'moħħi daw il-ġimatej speċjalment. U waqt li kont se nipprepara messaġġ fuq il-fejqan, għax dal-aħħar kont qed titkellem fuq il-fejqan, isu il-mulej beda jindikali fuq dak li tinkellmek daw l-aħħar ġimatej dak titkellem. Mhux fuq il-fejqan fiżiku, imma l-fejqan tal-Knisja. U meta tisimgħu dal-messaġġ illum, tħares lejn ħadd, tħares lejn imkien, tħares lejn kbies. Għax il-kol kemm minnkom ħajolqotkom x'imkien dan il-messaġġ. Ovvjament, ħajkollok it-tentazzjoni tgħid dan qed jgħid għalija. Jekk taħseb li qed ngħid għalik, mela mur tkellem mal-mulej. Mhux tkellem mija, jiena xogħli huwa mmassal il-kelma tal-Alla. Ħajot mod ġenerali għal kulħadd u ħajkun hemm nies li ħajolqothom iktar minn ħadd ieħor ovvjament. Imma ħadd ma ħajkun jaf min qed jolqot il-kif għax il-qalb tal-bniedem il-qalb tiegħek inti biss tafa. L-iktar li jaf għall-mulej sewwa, imma inti taf x'għandek f'qalbek. X'hemm f'qalbek int tkun taf. Però x'ħadd ieħor għandu f'qalbek jekk inti ma paċċ għax ħadd ma jafx hemm f'qalbek, għax ovvjament l-Iskrittura tgħidlek mill-abbondanza tal-fuq titkellem il-qalb. Sewwa mill-abbondanza skużawni, mill-abbondanza tal-qalb titkellem il-fuq, sorry bil-kontra. Imma jiġifieri dak li jimla l-qalb joħroġ mill-fuq. Allura jista' jkun li inti wkoll irbatt lilek innifsek bħalma tgħid fil-Proverbji 13 li bil-sienek tista' irbatt lilek innifsek u għamilt li l-ek nifsek ħati qoddim il-bniedem u qoddim il-mulej. Ovvjament, il-bniedem jisir ħati qoddim il-mulej anka qabel ma jgħid kelma. Imma għajd it-talba minn qalbek warajja. Għajdlu Mr. Qaddis, kellimni bil-kelma qaddisa tiegħek, iċċallenġjani, biddilni u la tħallenix li nkun jien stess li nġarraf li nifsi. Biħsibieti, bl-attitudni tiegħi, bl-emil tiegħi, b'nuqqas ta' umiltà tiegħi, b'nuqqas ta' indima ġenwina tiegħi. Kellimni u niddikjarak minn qalbi sidi. Għalhekk il-lejla kun sidi mulej. Jimminix tiegħi nnifsi, jiena tiegħek u ħanħallik topera f'qalbi. F'isem Ġesu Kristu. Amen. Morru fil-ktieb ta' ħanaqraw xi ftit messaġġi lejla. Imma lejla ħanitkellem fuq personaġġ kont kellim daqsxejn fuq għadi xi 3 snin ilu naħseb. Però dil-ġimgħa 3 ilu ħanejdilkom xi ħaġa, ħajkolli niftaħ il-Facebook biex ngħidilkom di. Mela 3 ilu poġġejt jiena nħobb nagħmel mistoqsijiet fuq il-Facebook, nagħmel question mark ħalli nara biex ħajoħorġu bihom in-nies, speċjalment meta jaraw il-profile tiegħi, ħalli naraw
Nara kif jaħsbuha n-nies u b'mod ġenerali. U poġġejt messaġġ jew domanda li irrispondu madwar tiġa kamilu mela. Le, skużani, il-bieraħ poġġejta di, għad naħseb 3 ilu, il-bieraħ poġġejta. Għandi kważi design komment fuqha. Ġeneralment ikollu wieħed ngħid tlieta. Ma dan design komment, illallu kemmu popolari dan il-persuna. U l-lum ħajitkellem fuq Ġuda. U għamilt naqa riċerka fuq dan Ġuda, ma nafx mhux ħanajdlu mbierek. Imma ġieli smaj dokumentarji x'jaħsbu fuq Ġuda. U faċli, ovvjament, ħafna drabi meta naħsbu fuq Ġuda mal-ewwel naħsbu f'xi ħaġa negattiva. U xi ħaġa kera. Kont kellimtkom fuq darba, però mhux l-istess lezzjoni, m'għandix taqsam. Però x'fettillu Ġuda? X'fettillu Ġuda? Bil-Ingliż kun għamilna titlu What in hell did Judah want? Għattifmu? What in hell did Judah want? Nistaw jina u inti nitalmu minn Ġuda? Intom tafu, suppost bħali, fl-iskrittura tejlek morru fl-ewwel Timotju 3. Dan hemm diskussjonijiet fuq ġifieri teologi, ġifieri jitkellmu fuq da. Anka darba għamlu programm fuq it-televiżjoni Maltija, fuq programm partikolari li huwa popolari, kienu għamlu programm fuq Ġuda, għara kemm hu popolari. U naħseb illum il-ġurnata kważi jekk tistaqsi xi ħadd fuq Ġuda, kważi kulħadd jagħtik xi opinjoni x'jaħsbu fuq Ġuda. L-ewwel Timotju 3, ħajdilkom skrittura li għandha tkun taf, naħseb tafu intom, vers 3, l-ewwel Timotju 3, vers 16. Le, morru fit-tieni, skużawni, daw dejjem inħallathom, tieni Timotju 3, 16. Tieni Timotju 3. L-iskrittura kollha hija mnebħa minn Alla u tiswa biex wieħed jgħallem iċanfar widdeb u jrawhem fis-sewwa. Mela l-iskrittura kollha hija bżonn juża. U minn l-iskrittura kollha nistgħu nitalmu. Saħansitra mill-ħajja ta' Ġuda tista' titgħallem. U ovvjament, hopefully, nitalmu mhux biex nimitawh fil-ħażin, imma nitalmu fejn żvija Ġuda biex ma nagħmlux bħalu. Hemm ktieb jismu The Bad Girls of the Bible. Read it. You will learn good things from the bad girls. Bissa keda. Hemm ħafna x'tista' titgħallem minn nies li żvijaw u Alla jkun qed ikellmek xorta mill-ħajja tagħhom. Jekk aħna mmorru fi ktieb ta' Ġwanni 18, anzi morru Ġwanni 12 fl-ewwel. Kemm hawn minnkom tafu li l-iskrittura tajt Ġwanni 6 vers 70 tgħid Ġuda Ġesu għażel lil Ġuda. Għażlu lil Ġuda, tafu li Ġesu għażlu? Taf li Alla kollha għażilkom lilkom? U għaw ħafna li Alla għażel li mhumiex qegħdin hawnhekk. Mhux kollha raġunijiet ħażina, mhux qegħdin hawnhekk jista' jkun għax ma jistax ikunu jew nkella qegħdin x'imkien ieħor imħawlim x'imkien ieħor. Imma dawk kollha li semgħu l-Vanġelu int awtomatikament magħżul. Issa jiddependi minnek jekk inti taċċettax is-sejħa li Alla għandu f'ħajtek. U meta taċċetta jibda t-tasir bħalma kantajna. Għax inti fl-aħħar mill-aħħar tittiġbaħ il-Kristu.
Til-Kristu titaġu. Għod attenti ma tspiċċax toħroġ tiġbaħ lil Ġuda. Għax kien qarib Kristu dak. Ġwanni, kapitlu 12. U ma nafx jekk intom xtafu jew intom xewer, imma dan huwa suġġett li huwa pjuttost jitqanqal ħafna bej versi teologi u dawk li jiddiskutu l-iskrittura. U hemm ħafna ovvjament idejat, verżjonijiet u assumptions jew observations. Però nistgħu nitalmu mill-ħajja ta' Ġuda. Ġwanni 12. Ħanibda naqra minn vers 1. 60 qabel il-festa tal-Għid, Ġesu mar Betanja biex fejn kien joqgħod Lażru li Ġesu kien qajjem minn imwiet. Hemmhekk għamlulu ikla. Marta bdiet isservi. Waqt li Lażru kien wieħed minn dawk li għadu fuq il-mejda ma' Ġesu. Marija ħadet libra fwieħħa ta' nart pur tiswa ħafna u dilket bija riġlejn Ġesu. Imbagħad ixxuttat tomlu lil saqajh ovvjament b'xara u d-dar imtliet bil-riħ fuq. Ġuda l-Iskarjota. By the way, il-kelma l-Iskarjota kien hemm raħal li kien ġej minnu u għalhekk kien jgħidulu l-Iskarjota. Kien raħal nsejt x'ismu bħalissa x'ktibta ġimkien. Imma anyway, tfisser Ġuda minn dak ir-raħal partikolari fil-Ġudea. Mela, Ġuda l-Iskarjota, wieħed mid-dixxipri tiegħu, dak li kien se jittradih, dak kien jaf li ħajtradih. Ħadd ma jittradixxi lil Kristu millum għal-għada. Tibda timbena iż-żerrija. Ma tiġix iddiljata magħha, ma niddiljawx magħha. Kemm nies naf li bdew tajjeb mal-mulej u żvijaw. Kemm nies naf li Alla uża u żvijaw. Kemm nies naf li anka kienu jkeċċu xjaten u jfejqu l-morda u llum żvijaw. X'jiġi l-bniedem jiżvija. Jgħu ngħidilkom irid nagħmel il-preaching naqta' ħaf minuta ngħidilkom tistgħu tmorru d-dar, nista' ngħidilkom l-eruq huwa dejjem il-gburija. L-eruq huwa dejjem pride. Every sin you mention, whatever you want, it's pride. Because pride always lifts up self. Il-gburija dejjem tolli lilek innifsek. Fosto. Imma kif bniedem bħalma għandu kun qedtilkom xi ġimgħa ilu. Ġwanni 6 vers 70 Ġesu jgħid mhux jien ukoll li għażilt lilkom it-12 imma wieħed minnkom huwa x-xitan. My goodness. Jista' jkun li Ġesu Kristu jkun għażlek u xorta waħda inti titlef postok u inti tiżvija u inti tintilef. Di żommu f'parantesi li ngħidilkom, okay? Aħna jiena u inti, l-iskrittura tgħidilna bl-aktar mod ċar li aħna rridu nibqgħu qaddisin u rridu nibqgħu mixjin mal-mulej sal-aħħar. Sal-aħħar. Imma nies li kellhom raw viżjonijiet tal-infern, ma nistax nagħmel dottrina, imma spekulazzjoni, jaraw ħafna Kristjani l-infern. Kif jista' jkun? Mhux jgħidu daw qatt ma kienu Kristjani u kienu folots mhux vera, jgħidu li darba kienu Kristjani. Però nista' ngħidilkom iż-żerrija ta' kull wieħed minnhom huwa l-kugburija. Għaliex huma għamlu xi ħaġa, websu rashom u baqgħu jżommu dak li jaħsebu, dak li taħsebi, dak li triti. Allura inti l-Alla tkun ċħattu, neħħejtu minn fuq it-tron ta' ħajtek ma jistax ma jibqas sidek iktar u inti tiġi ssib tiegħek innifsek waqt li jattajjat mulej. Ħankompli. Dan Ġuda mela isma' xaħħa x'għamel Ġesu. Ġuda l-Iskarjota wieħed mid-dixxipli tiegħu dak li kien se jitradih qal. Din il-fwieħa għax ma nbiħħuhiex jew nbiħħitx
300 dinar biex janataw lil foqra. Xijut minnkom kontu taqblu ma' Ġuda. My goodness gracious. Pastor, għalfejn naħlu dal-ħela kollha, għaw l-air condition. Pastor, għalfejn għandna daw is-seats bil-cushions. Dak ħela, għaliex ma nbiħħux it-seats din ġisma, speċjalment jużaw għall-Knisja Kattolika. Sewwa, by the way, jiena m'għandi xejn u nassugurak li Alla m'għandu xejn li jkollu tempji fejn nitaqgħu sbieħ, m'għandu assolutament xejn. Għax it-tempju tiegħu fit-Testament il-Qadim kien mimli debiet u kien mimli lussu. Sewwa, jiġifieri Alla m'għandux problema. U ħanejdilkom di jużamu fil-pedamenti fil-kurrutur ta' moħħhom. Jekk Alla jaffordja jħallas il-condition, Alla jaffordja jħallas il-missjoni. M'għandu l-ebda problema jħallasu bidnejluma. Qed tifhem? Alla m'għandu l-ebda problema jħallas in-nies li jaħdmu fil-Vanġelu, Alla m'għandux problema jħallas lek il-konti tiegħek, jekk inti vera timxi miegħu. Ġifieri Alla m'għandux xi tip ta' baġitara, ħannaqsuha minn tal-foqra biex natuwa l-Knisja. Jew ħannaqsuha minn tal-Knisja, ħannaqsuha mid-dawl u mill-air condition. Ħalli natuwa l-foqra. Alla ma jagħmilx hekk taf. X'Alla għandu budget għal kollox. Ġilini tajtu Alla għandu budget għal kollox. Għalhekk qedtilkom qogħdu attenti. Għax il-fwieħa, din il-fwieħa, għax ma nbiħħitx 300 dinar biex jingħataw lill-foqra. Issa dan qalu mhux għax kien jimportaħ mill-foqra. Imma għax kien ħallil. U billi hu kien il-kaxxier kien jisraq kull ma kienu jaqilgħu. Ħansaqsikom mistoqsija, ġieli għedtilkom miraskom intom ġessu kien brodu fl-account ġbin. Ma l-flus ħallilt mur poġġi. Tistgħu tgħiduli intom kif mifhuma di? Kristu, min tandi xibli. U jekk għaduk li kellu problemi mal-flus poġġa. Jista' jkun il-mulej fid-djufija tiegħek qed jipprovalek u qed jafdak b'xi ħaġa jew tkibrek jew tkisrek. Jew tippromotjak jew talqek. Għax tirrifletti qalbek. Għax Alla m'għandu l-ebda problema jiġi jieħu xawer biż-żejt fuq. Kristu m'għandu l-ebda problema. Tinnaw meta Kristu ġimbirek qatt ma waqafhom le mortihom il-foqra x'dik m'għandi bżonna. U le għax taħli. Tinnaw li Ġesu qatt ma titkellem hekk. Għax Kristu huwa re. Imma għandna ħafna Kristjani, avolja jgħidu l-mulej, ma għandhom iħarġu l-iħbar għal-bambin u għandhom ir-reliġjon ta' Ruma hawnhekk xorta waħda avolja jgħidu li huma Kristjani mibgħuldi miġdi. Allura mbagħad huma jaħsbu li għax le jdu nagħtu biss il-foqra. Mela ma nagħtux il-foqra, grazzi Ġesu. Mela ma nibgħatux il-foqra u mhux foqra biss tal-Afrika nitkellem hawn foqra hawnhekk li aħna ngħinu. Ma rridx u m'għandi l-ebda skop insiru social service. Imma nies li jkunu fil-bżonn immedjat u ngħinuhom kemm il-darba ngħinu. U taf li Alla dejjem ipprovda. Qatt ma kellna ngħidu wara di rridu naqsu għax għandna l-foqra. Imma da kollu x'inhu dal-messaġġ fuq il-flus? Parti li iva, parti minnu iva fis-sens għaliex. Għax il-flus jesponu qalbek. U wara ma taħsibx għax ikollok ħafna flus, jista' jkollok anke ċuċata tosponilek qalbek. Tidnejndilkom xi ħaġa li qatt ma rajtu skrittura jiena m'hemmx għax rajtu għadi. Ġuda, kemm bieħħu lil Ġesu? Kemmi? 30 biċċa. Innu tajtu li dik hija d-deċma ta' 300 euro ta' 300 dinar. Għattu rajtu għadi. Ġesu, Ġuda, tant qalbu kienet korrotta li s-setilja għal 30 biċċa biex jibieħ il-sidu li kien il-ħlas ta' skjaf. Ħantikom daqsxejn parantasi oħra. Għaw xi ħadd jaf ħanejdu jekk l-iskrittura m'għandniex indikazzjoni ċara,
Imma jekk tistudja ta' minn daqqa xejn il-points. Nafu li Ġesu meta twilet wara li twilet wara ftit li ġew il-maġi, nafu li ġabulu deb, inċens u mirra. U nafu li dak kienet il-preparazzjoni l-istudjużi għamu konta minn studju fuq it-teżori ta' li Daniel kien irreserva għal meta jiġi l-Messija. U studju kien sar li jaħsbu, ħafna teologi jaħsbu li l-ammont li rreservalu l-estennija li Alla kellu għal Messija l-esti li by today standards madwar 40 miljun. Taħseb li Ġesu kellu biżżejjed flus biex jgħin il-foqra? U kien jgħinhom infatti. U kien jgħinhom il-foqra. Imma Ġuda, amazing, ipprefera jbieħ lil sidu l-istess ammont ta' deċma ta' dak il-300 prezz dinar ta' dak iż-żejti fuq. Jista' jkun li inti tbiħħ il-sidek għad-deċma? Jista' jkun qed tbiħħ il-sidek għax inti minn għalik li qed tipprova tkun jinnaf xħieħ jew tfaddal għax ma jkollux biżejjed. Ftakar il-flus ma jagħmlu l-ħadd la nies u laqqas imma jesponulek qalbek. They're a great magnifier. Però x'naraw f'Ġuda? L-Iskrittura tgħid fil-ktieb tal-Proverbi, anzi morru fil-ktieb ta' Ġwanni first, morru fil-ktieb ta' Ġwanni 18 l-ewwel, imbagħad morru Proverbi. Ġwanni 18. Kif irnexxielu x-xitan jidħol f'Ġuda? Kemm hawn minnkom temnu li Kristjan jista' jkollu xitan wara idej? Kemm hawn minnkom temnu li Kristjan jista' jkollu xitan wara idej? Ħan ikklarifika daqsxejn dik. Mhux qed ngħid Kristjan ikun ippossedut. Għalkemm jekk ta' dnub jista' jispiċċa jiġi possedut. Imma Kristjan iva jista' ikollu xitan jinfluenzah jekk ma jqattax ħin mal-mulej. Ma jkollux relazzjoni intima mal-mulej. Qattax ħin fil-kelma. Ma jkunx obbedjenti u sottomess. U ħanejda ċara għall-awtorità li waqqaf Alla. Stejjer twal nisnajdilkom ta' nies li żvijaw għax minn għalihom li qed jkunu obbedjenti lejn Alla u jaħduha kontra l-lider. Mur aqra l-Bibja, għaliex taħseb li aħna nagħmlu undercover u Bait of Satan u In Search of Timothy. Aw turrunk korsijiet fid-dinja. That is discipleship. Dak huwa tkun disċiplu. Ġwanni 18. Kien hemm bosta nies fl-Iskrittura, sew fit-Testament il-Qadim u anke fit-Testament il-Ġdid, li Alla uża dillikom u ġew oppressati mix-xitan. Għodu attenti. U wara ma taħsibx għax tagħmel żball illum ħadd iġi oppressat mix-xitan, ta? Le jkun hemm pattern. Jkun hemm pattern. Għax inti l-mulej tant huwa tajjeb li dejjem itik okkażjoni ta' ndiema. Dejjem ikun hemm okkażjoni għall-indiema. Imma l-bniedem li huwa gburi li qalbu xrifet qalbu u laqqas għadu jaf jindem vera. Anzi, iwaħħal dejjem f'Ġesu bħal Ġuda. Ġesu, mistek smajt minni ġbi, dik il-flus misna użajnija mal-foqra. Kemm tinstema tagħmel sense actually? Don't you think it makes sense? Għaliex Ġesu ma waqfux, għaliex Ġesu ma għalx iva veru għandek raġun, ġuda jara, neħħi, ma tlaqlem inti għax idlekni. Għax qed taħli. Ġesu qatt ma kellu mentalità ta' ħela tafu. Ġesu dejjem kellu mentalità ta' abbundanza. Jekk jiena fis-saltna talla, jiena nemmen li Alla għandu abbundanza għal kull kategorija fis-saltna. Jekkux missjoni abbondanza, jekkux televizjoni abbondanza, jekkux għal pastors, għal guests li jiġu abbondanza. Jekk ma non, fis-salta talla ma nonqos xejn qalbi.
jekk tifhem is-saltna. Imma f'kwalinkwa waħda minnhom qalbek qed tiġi marbula. Għax il-flus ma jħassru lil ħadd li mħabba għal flus li jħassru il-bniedem mhux il-flus ma jħassrekx. U li mħabba għal flus, li mħabba għal poter, li mħabba għal rikonoxximent, li mħabba għal li tittaddi tiegħi li dejjem tmur lura pride. Pride. Ġwanni 18, vers 1, kif qal dan Ġesu ħareġ mad-dixxipli tiegħu u qasam għan-naħa l-oħra tal-wied ta' Kodron, hemmhekk kien hemm ġnien u daħal fih mad-dixxipli tiegħu. Ġuda dak li tradih kien jafu l-post għax Ġesu kien kwiet jinġabar hemm mad-dixxipli tiegħu. Ġuda ħaġġema soldati u xi qases minant il-qases il-kbar u l-Farizej. Innota li Ġuda mar jittradixxi lil sejdu ma l-edewwa ta' sejdu. Il-qassisin reliġjużi kienu l-edewwa ta' Kristu. Ruma kienet l-għadu ta' Kristu. U Ġuda mar jitradih miegħu. Fil-Ġudaizmu minn mentalità ta' punta di vista tal-Ludi jgħidu li kif tradih Ġuda u kif tradih Pitru ma l-istess. X'hemm differenza bejnietom? From a Jewish perspective, minn perspettiva ludija, f'mentalità ludija, x'għamel Ġuda u x'għamel Pitru m'hemmx differenza, tnejn huma tradituri. Kollha kemm intkom Pietru u kollha kemm intkom Ġuda. Però mhux kulħadd ħajażel li jkun Pietru. Ħajkun hemm min ħajażel li jibqa' Ġuda. Għax u inti għadna nitradi l-Kristu sal-lum. Ħanilkom ħaġa ħwa. Meta inti tweġġa' lil ħuk fi Kristu, inti l-Kristu tkun qed tweġġa'. Meta inti tweġġa' lill-pastor jew il-mara tiegħu jew il-leader jew tinsolenta u tqasqas u tittamel il-valen u tċempel in-nies biex tagħmilhom biex tqasqas kontra tagħhom u tippjana li tagħmel il-ħażen, dak mhux il-pastor qed tagħmlu ta'. Dak li l-Kristu qed tagħmlu. Naf li ħafna jaħsbu li jiena ma nkunx naf, ma nkun naf. U dal-messaġġ huwa għalik biex forsi Alla jtik grazzja tindem qabel ma tiġi miżawd bid-demonji. U jekk taħseb li qed tiċċajta, go and check. Go and try. Kien hemm ħafna heroes qabel fid-dinja u ħasbu li qed jagħmlu l-Alla favur. Tiftakar Kristu x'qal f'Ġwanni 16:3. Qal jagħmlu hekk għax la jafu l-missieri u laqqas jafu lili. Jista' jkun? Ara ngħidlek, sakemm Kristu jiġi, Ġuda jibqa' fil-Knisja. Sakemm Kristu jerġa' jiġi, Ġuda jibqa' fil-Knisja. Għax Alla għażel nies biex jew id-don jew il-grazzja jew il-gift jew il-qadi il-ministeru li jkun tom, jew verament imilu dim il-mulej jibnihom jħallu l-mulej jasarhom, ħalli joħorġu jfuħu bħal dak il-żejt ifuħ, jew kella jieħdaru. Jew kella l-ħażin jibda jitla' fil-wiċċ u l-fom jibda jferfer anka. Għadu attenti jaħwa. Jekk inti temmen li din hija Knisja ta' Kristu, ngħidlek twice as much għad attenti. Mario De Bono, għad nżammiħa, semma storja fuq il-Facebook, għannu zadi. Dak kien hemm ħabib tiegħu l-Awstralja. X'inhi? U msomma. U qal meta kien jgħix l-Awstralja daħal sieħbu qallu jara x'għandi għandi serb fuq il-portira tas-sodda u dak kif daħal fl-Awstralja ra serb daqżix. Qallu dak x'inhu jagħmel hawn? Qallu ma nafx. Qallu kif daħal? Qallu sinjali x'imkien hemm fina miftuħ.
jekk tħalli, isma' xi ħaġa interessanti, ġieli notajtu l-istrip they squeeze. They don't need a very large opening. They need a very anka xaq. Ix-xitan jidħol. Min fejn daħal ix-xitan f'Ġuda. Luqa kapitlu 9, versu 2, u mbagħad anka vers 17 jgħidlek li Ġesu bat l-12. Ġuda kien magħhom. Ikkeċċu xjaten. Ifejqu l-morda. U ġew lura, Ġuda magħhom għalu mulej. Ix-xjaten anka joqogħdu għalina. Fisme. Tista' timmaġina Ġuda jkeċċi xjaten. U mbagħad isir bejta ta' xjaten. Għax kellu difett, kellu difija. Għalhekk inti titqgħod attent li tgħidu hija mhux ġas droga, u hija mhux bis-sigarett, u hija mhux film darba pornografija, u hija mhux darba daqli bil l-mara, u hija mhux darba qli btur ir-raġel. All right, veru l-mulej jaħfirlek. Il-mulej jaħfer, id-nub jaħfer kwalinkwa dnub. U grazzi mulej li jekk għadek taraf, għax ħafna waslu f'post li ma baqgħux jarfu. Fil-ktib tal-Lut kapitlu 6 tgħid, ma baqgħux jarfu kif jindmu. Taf li inti li kapaċi tindem hija grazzja? Taf li inti jekk inti kapaċi tindem hija grazzja? Taf li ħafna tilfuha dik il-grazzja li hija kapaċi jindmu? U llum il-Bibja tgħidlek saru puppet tad-demonju. Yes, of course Jesus Christ. And help us all. Għalix taħseb inti fit-tieni Korintin 13 vers 5 tgħidlek ħarbel lilek nifsek, mhux ħarbel il-pastor. Jew ħarbel il-mara, jew ħarbel il-Mario u l-Edwin. Ħarbel lilek innifsek. Ġuda kien moħħu f'ħadd ieħor. Pietru wkoll kien hemm ħin fejn kien moħħu xħajsir minn Ġwanni. U Ġesu bil-lingwa tiegħek qallu tindaħalx, dak mhux affarijiet tiegħek, dak nara ħin. Issa, tafu li Kristu abbandonaw kollha trajewh. Ġwanni kien l-unika wieħed li baqa' sal-aħħar sa sal-ħdejja. Għax kien intimu miegħu. Avolja l-oħrajn xorta l-mulej ħafrilhom u ġew lura x'beżaw. Halleluja. Morru fi ktib tal-Proverbi 12, morru hemm. U Proverbi 17. Ejdlu wara jgħidlu Spiritu Santu kellimni. Irrifletti d-dawl tiegħek Spiritu Santu f'qalbi. Xem f'qalbi mulej li mhix qiegħda sew quddiemek. U li inti qed tindikali. Ħanilkom xi ħaġa ħwa simgħuni. Do you know that as a Christian, I'm not joking being a Christian? Do you know that as a pastor, I'm not joking being a pastor? Issa, does that mean li jiena perfett? Far from it. Anzi, jekk tipprendini li nkun perfett, inżvijajt. Il-bniedem kollha jiżbaljaw, ma mhux li jiżbalja, imma l-qalb. Fejn il-qalb? Għax jiżbalja kulħadd. All right, ma nibqgħux fl-iżball, u ma ngħidx għax jiena bniegħ, allura jiena dajjef nibqa' fl-iżball, le ma nagħmel xejn. Imma qgħod attent, għax ix-xitan bela ħafna heroes. Ix-xitan matul iż-żminijiet bela nies li kienu nies potenti fil-mulej. U tafx Ġesu xjajt xi wissif Mattew kapitlu 24, no. Tgħid fl-aħħar ta' żminijiet wara l-qerq tgħid li jkun hemm ħafna li jittradixxu. Mela ħajkun hemm ħafna Ġudas mhux wieħed. Lil xulxin. Għaliex għax l-imħabba tagħhom berdet. U mhux l-imħabba li l-pastor biss ta' għalkemm obbligat li tħobbni iva. Ma jfissirx li tħobb kollox fuqi. Ma jfissirx li inti joġbok kollox fuqi, laqas fuqek ma ġobniex kollox. Imma li ma saqsinix Alla what I think about you, what he thinks about you.
He asked me about, hey, son, issa kemm xi ħaġa fik iddejjaqni. Jiena bħala ħuk ngħidlek wis probably jekk hija xi ħaġa ta' dannu ħa ngħidlek żgur. Sewwa għax hemm affarijiet li għalhekk inti trid timxi bil-paċenzja u bil-mħabba xi tagħdi tala għajnejk u għal ħafna affarijiet kontinwu. Sewwa, imma fl-aħħar mill-aħħar Alla mhux gossiper. ħajejdlek fik xem in fik. Għalhekk tgħid imma dak ħallih f'idi. Dik ħallija f'idejja. Int fejn il-molle. Inti tippreferi tmur l-infern. Meta inti titradixxi l-Knisja, titradixxi l-ħuk, titradixxi il-leader, jew pastor, jew xi ħadd fil-li. Inti qed titradixxi mhux persuna lil Ġesu Kristu u qed tkun puppazz tad-demonju. Biex inti tasal li għaw nies li jaslu biex ma jimportomx jekk titfarrak il-Knisja. Hekk hemm bżonn. Taf min qed titkellem dak? Ix-xitan. Ġifieri issa inti qed f'sitwazzjoni kera ħafna spiritwalment, inti waqqas għadek Kristjan. Inti laqqas taf li x-xitan belek. Taf li x-xitan belek meta titkellemek? Liema Kristjan jifraħ fid-deni. Meta kien hawn nies telqu minn hawn, ħanejlek nies jitilqu minn hawn kontinwament. U ċertu nies, bye, don't call us, we'll call you. Imma jitilqu minn kull knisja, telqu l-Kristu, telqu l-Alla, telqu l-ar meta jitilqu bil-pjan biex jagħmlu d-deni. Dak huwa l-Ġuda. U l-Ġuda diffiċli biex jisalva. Għax issa l-ħsara x'ħat għamel? Li tkun għamilt il-sejdek, ha? Mhux il-persuna li l-sejdek tkun għamilta dik il-ħsara. Ejli x'ħat ejlu mbagħad? Sorry, għazbaljajt għax hemm 4 min-nies ħajmorru l-infern minħabba li żball għamilt jien. U kont naf x'qed nagħmel. Da mhux pajjiet sigaretta u jiena forsi xi ħadd gerger miegħek. Ikun ippjanat. Ġuda jaf x'inhu jagħmel u qed jippjana biex qed iddixxi li Kristu. My God, have mercy. Qed jippjana biex jatrindixxi lil sejdu. Mhux lil خوخ jew lil ħoħtu lil sidu. Min jagħmel hekk jiġi maqtuħ minn Alla. U jiġi misħut. U jiġi mimli bid-dimoni. Proverbju kapitlu 12 vers 20. Halleluja. Gloria lilek Ġesu. Għalhekk kuljum mhux ngħidilkom erfgħu jdejkom jew għal jdejkom, imma kemm hawn minnkom kuljum lil mulej tgħidlu search my heart Lord, fejn nimmissja, where am I missing it? Mhux what is my pastor doing? Where am I missing it? X'qed tagħmel jien ħażin? Fejni qalbi mulej? Daw l-idejat, dan il-kliem, dan l-aġir, dan jirrefletti glilek Kristu. Jew qed nispaċċa nixbaħ lil missier ieħor. Kenna nies hawn fostna mexxejja li saru hekk. Don't mess around when there's something that is truly of God. Because you will be putting yourself in the judgment seat of God and said, God will never, nobody will take that seat. ħadd ma ħajju it-tron tal-Alla biex jiġġudika lil-ħutu lil-aħwa l-oħra. Għaliex taħseb Alla għal ħalli f'dejja.
ħalli li niġġudika. Għax meta jġudika l-bniedem dejjem ikkisser. Meta jġudika Alla dejjem jibni. U l-bniedem Alla ma jkissirx nies. In-nies ikkissru n-nies. X'jiġifieri? Jiġifieri jekk jiena għajna mill-mod jiena, meta kont pereżempju taħt il-Knisja ta' Tom Brown, fis-sens mistieri spiritwali, jew meta kont rejma minn fejn gradwajt u ġejt ordejn. Fejn jiena kont żball, jew raw fi xi ħaġa ma kien hemm xi affarijiet ta' bamra, ma pereżempju, hey brother do this, jew this do it this way. Jekk hija minn xi ħadd li hu l-mulej poġġa fuqi, jiena naraf b'rispett, thank you, I respect that, I receive that. Issa, jekk jiena ma nagħmelix, min ħajder tikraħ qudiem il-mulej? Il-pastor li qalili jew jiena li ma għamiltix. Il-bnidem tal-Alla li qallek x'inhuwa sew ħajder ikraħ jew inti. Il-bnidem tal-Alla, saċ il-Kristjani suppost kollha il-bnidmin tal-Alla, mhux qed ngħid li l-pastor biss huwa l-bnidem tal-Alla, imma suppost il-Kristjani kollha bnidmin tal-Alla. Suppost. Proverbi kapitlu fettilkom biex imorru. 12 għettilkom? 12. Thank you, Lord. 12 u 20. Mela. 18. Il-erq fil-qalb ta' min ifassal il-ħsara. Mela meta ifassal il-ħsara, x'qed jiġrilu? Ġiġratlu qalbu. Arqet. U lena f'dawk li jifirxu l-ġid. Isimgħu naħanilkom xi ħaġa. Għax faċli naħsbu f'affarijiet kbar, u l-affarijiet kbar ovvjament Alla jindirizzhom. Imma ħan nitkellmu fuq xi ħaġa fuq livelli ħafna minnkom forsi tinvolvu ruhkom Facebook. Għadu attenti x'tajdu fuq Facebook. Għadu attenti x'tiktbu fuq Facebook. Tista' tikteb xi ħaġa ġenerali u 100 persuna ħajfmuha mod differenti. Imma qgħod attent li ma tmux tikteb xi ħaġa personali, anke semmi ismijiet, jew tikkondanna xi knisja jew xi persuna, dak mhux lok tiegħek. Alla ma poġġix fuq dak is-sejt lilek. Jekk jiena nikteb vers, għajna raħna, nikteb nara vers fuq il-wol ta' Mari, pereżempju. Ovvjament dak il-vers ħanara fejn applika għalija u napplikaħ. Imma jekk Mari tgħid għax pastor God, mela żgur qatatkom kollha barra lilkom, żgur li qed. Qed tifhmu? Mhux qed ngħid għal ħadd partikolari, nispera xi ma nċekkja l-Facebook ta' kulħadd hawnhekk wara kollox. Imma qed ngħidilkom dal-kliem, għodu attenti. Anke meta ħanet xi ħaġa, bħalma tafu b'kull rispett jiena m'għandix għadma kattolka ġo ġismi. Imma anke il-kattoliċi ċertu fatti toqgħod attent. Fis-sens, jekk ikun hemm xi ħadd li ġej fuq din l-inqalat issa. Inqalat issa ilha sejra ta' abbuż ta' tfal. Taf li noqgħod attent. Qatt ma ħanejt li huwa tajjeb ta'. Imma noqgħod attent. Qed tifhem? Jiddispeċini għat-tfal li jkunu ġew abbużati. Jiddispeċini għax min qed jagħmel hekk it-tradixxa lil sejdu. Apparti li weġġerux ma' tfal, it-tradixxa lil sejdu. Għax sidhom qed jidher ikraħ. Kristu qed jidher ikraħ f'għajnejn id-dinja. Di l-Knisja ta' Kristu. My Lord Jesus. Int mhux il-Papa tkun ittradejt. Jew il-isqof. Jew il dak it-tifel li f'dak xi darba qallek fader miskin. Tkun ittradejt il-Kristu. Jekk inti toqgħod targumenta fuq il-Facebook u tattakka lil ħuk jew minn dik il-Knisja jew minn dik il-komunità, stop it. Dak li qed tagħmel qed iweġġa' lil dak li xi darba inti se jaħtlu sejdek. Help us, Jesus. Mora fik tibta Proverbi 17. Għaw min jgħid għaż Ġuda kellu kien iddestinat li jitradixxi l-Kristu. Ma tgħidx hekk tal-Bibja. Il-Bibja tgħid li kien hemm
Bniedem li kien hemm id-destinat li xaħat ħajterdix il-Kristu. Ma tgħidlek Judas was destined. Tifhmu tgħidlek li iva xaħat kien imma seta wkoll did not fulfill it. How? All right, eventually somebody else will have fulfilled it anyway. Però xaġa interessanti, għanikom ħaġa. Tafu li Ġesu li l-Pietru għallu Pietru jina tlab talik. Għallu għax-xitan rrit jagħmlek kaput lilek. Jista' jkun li l-Pietru wkoll daħħallu f'rasu biex jitrdix li jsejdu. Imma Pietru irnexxielu jiżgiċċa. Taħseb li Kristu ma talabx għal Ġuda? X'differenza bejnhom it-tnejn? Aħna ċertu affarijiet huma spekulattivi, ħafna iħallu jew il-ħaddieħor jiddetermina ħajjithom, jew moħħhom f'ħaddieħor, xi ħaddieħor, ħalli lil Kristu jmexxilek ħajtek. La tħallix il-ferħ tiegħek ikun ibbażat fuq x'jaħseb il-bniedem. Ħalli l-ferħ tiegħek fuq x'jaħseb il-mulej fuq. Ġuda, peress li ħaseb fih innifsu, anke l-fatt li jagħmel suwiċidju reġa' ħaseb fuq innifsu. Għax jekk ma jkun hemm xi marda mentali fin-nofs, suicide is the ultimate act of selfishness. Jekk ma jkun hemm xi mard mentali, Proverbi 17:13. Min irott id-deni għal-ġid, id-deni ma jwarrabx minn daru. Bl-Ingliż nippreferija. Whoever returns evil for good. Evil, literally, Satan himself, will not depart from your home. Then if you're asking God to bless your home, you can stop now. Kif tista' inti tippjana biex tagħmel id-deni u tippretendi l-familja tiegħek tkun. Inti tafx ħad tagħmel id-dar tiegħek ħaġiba bejta d-demoni. U qed ngħidlek mark this day for sure, 100%. Kif bniedem jitqarraq bih innifsu? Kif bniedem iħalli qalbu titqarraq bih? Għaliex? Fil-ktieb ta' Ġakob kapitlu 1 vers 26. Għalhekk jiena aħwa, intom speċjalment li intom isservu fil-Ministeru. Jew għandkom ix-xewqa li sservu fil-Ministeru. Anti taħseb li għal xejn ngħidilkom l-ewwel għamel il-kors ta' Bait of Satan. Jew għamel il-kors undercover, jew in search of taħseb li għal xejn just biex kollok ċertifikat, xi jfisser dak. Nies li għalmuh illum il-ġurnata tibelgħu it-trab li xi darba. Ma jfisser xejn, mhux Inti il-kelma titħalli għal-bibja tgħidlek, biddillek qalbek. Għax jekk le taf xi ġrilek smajta u jekk inti l-lejla semgħu nisa x'ngħidilkom. Jekk intom kollha li qed tisimgħu dal-messaġġ lejla anke fuq YouTube. Jekk m'intix ħatejt mulej qaddis ħalli dil-kelma tbiddilli qalbi, jekk m'intix ħad tagħmelek ħadd tiġi mqarraq wara. Għax inti ma tistax tħares lej il-mera. U tgħid, well, forget it. You have to by choice let the word of God change you. Because if it's not, it will be changed the other way. Għalhekk jekk qalet jgħidlek mela aħfer, le qed inżomm, le qed tgħaddi tiegħi. X'ħataf xejn ġrilek? Issa mhux ix-xita qed tqarrabik, stess qed tqarrabik. Inti issa qed timla qalbek b'qerq. U qgħod attent. Għax jekk titqaraq bik innifsek, laqqas iqbad iddixxerni. Għasib għaddi t-xerni. Morru fi ktib tal-Lut, kapitlu. Help us, Jesus. Kull jum, waħda mit-talb li nagħmel hija di, tiġettilkom, imma ħanejdilkom please. Ħudu għadi, ejdu talba likom minn fukskom. Int minn inti tara da fuq il-YouTube. Tgħid li xejn lili, unutli. Number 1 ma nafx minn inti, ġifieri żgum ma nistax li qed ngħid lilek. Imma jekk dil-kelma talqotlok qalbek. Għidlu grazzi bulej li qed tagħtini ċans biex nindem għax l-indiema huwa don. Taf kemm iġġarfu nies li suppost Kristjani.
fejtilkom Lutu. Lut 6 morru hemm malaj. Dan passaġġ interessanti rigward l-indiema. Meta mela ħallina mill-ewwel elementi tat-talim ta' Kristu u nimxu l-qudiem lejn dak li huwa aktar perfett, jiġifieri nimmaturaw prattikament, ejja nimmaturaw u morru l-qudiem verament. M'għandniex għalfejn nerġgħu nibdew mill-bidu bil-indiema mill-emejjel il-mejtin tagħna u bil-fidi falla bit-talim dwar il-ħasil, il-mamudiji u tqejjed tal-idejn u dwar il-qawmien mill-imwiet u l-ġudizzju ta' dejjem. ħanimxu l-qoddim kif issa se nagħmlu jekk Alla jrid. Mela ara kif ħanimxu l-qoddim. Mela dat jgħidlek dawn huma affarijiet bażiċi. Issa intom Kristjani, anke Revrovlav, daw dat-talim intom teħduh u ħadtuh għamiltu l-kors, hemm wieħed jismu 6 Pillars of the Christian Faith. Ħadtuh ukoll. Għax ma jistax ikun li traġġa lura għall-indiema lil dawk li wara li darba sfaw imdawla. Wara li da u don ta' sema fl-Ispiritu Santu, il-mamodija tal-Ispiritu Santu, wara li da u tjubija tal-kelma tal-la u l-qawwa ta' żmien li għati rrit jiġi, għed jitkellem fuq mirakli fejn, nies li fiqu wow, nies li raw mirakli u fiqu u jittradixxu lil Kristu. Kulħadd iħobba biċċa kejk ta'. Però mbagħad meta jagħtik xi biċċa laħam il-mulej tibżoq ilu. Il-mulej qed jgħidlek issa ħallik mill-kejk u mis-cereal ejja niklu biċċa steak jekk trid timmatura. Kemm kienet tajba diska li għażiltu llum brother Matthew? Għasarni mulej. Qed jaqsrek il-mulej. Taf għaliex? Għax Alla jrid ineħħi kull qatra ta' jien minn ġo fik. Jixi fis-saltna biex tgħix trid tmut. Imma jekk għadu jirrenja il-jien fik, Kristu għadu mhux sidek. X'taħseb jien xirrid jien xi dilli jiena? Oh Father, help us. Innotajtu li f'dan il-messaġġ ma jgħidlekx Alla ma jaħfrilhomx. Jgħidlek għad diffiċli għalihom biex jindimu, mhux Alla ma jaħfrilhomx. Indunajt. Ma jgħidlekx kemm diffiċli Alla jaħfrilhom issa. Ma jgħidlekx hekk. Jgħidlek kemm diffiċli biex issa jindimu. Wara li daqu, raw, missew, ankawżhom Alla. Kemm diffiċli biex jindimu issa. Reċenti bat messaġġ il-wieħed li kien fostna. Għadni nitlob għalihom xi kultant. Messaġġ biex numilja ruħi biex niltaqgħu neħdu kafè. Dal huwa l-istess persuna miskin, mhux ħansemmilkom il-ħadd li sewjien u sew aħwa talla hawnhekk tawhom taħt wissija. Jiena f'ħolma tgħidli nfaxxi tgħidlek. Jekk ma tgħidx minna temminix. F'ħolma jiena jew viżjon qasna fekk kienx ħolma jew viżjonex kif jiena isni rajta. Rajt ser kbir letteralment belaw sħiħ il-persuna, belaw sħiħ. Mhux qatt jieklu biċċa ta' belaw sħiħ. Ma rridx jaf. Ma tċild il-persuna ejja lura veloċi privrov ta'. Għalkemm xi ħaġa interessanti xi ħaġa riċenti il-mulej bata xi ħaġa riċenti fi triq ta' waħda li wkoll kienet. U Alla lill-mulej tiftakar Ramina, tiftakru t-tasmanija ta' Ramina? Ramina marret intaqgħet kienet f'xogħla u l-mulej Alla waqqa iqaf mur kellem il dik. U ma kienx taf għaddi l-persuna. U Ramina għaltlu mulej jiena qed fuq xogħli ma nistax nef, għaltlu iqaf mur kellima. U marret kellima. Għaltla ħi ma nafx minn inti sinjura. Għaltla ma l-mulej qed jgħidlek mur lura minn fejn ġejt. Alla fefe! Alla għandi fej kont mur, River of Love. Mela għallek il-mulej mur l-urem. Sa naftit, interessanti jiena għalija dik. Dik hija ċaġa supernaturali. Ma għaliex mur knisja kristjana, Alla mur fej poġġejtek. Ġuda waqa minn postu u ġi replacjat. U Ġuda ħafna jaħsbu li l-lum qiegħed l-infern.
Naf, he is called the son of perdition. X'ħan nitalmu minn Ġuda? X'ħan nitalmu minn Ġuda? Fl-ewwel Timotju, 2, morru hemm. Anzi, it-tieni Timotju 2. Vers 22. Anzi, fter 23. Għax tajba di. Morru vers 23. Tindaħal, ġili smajtu nettilkom tindaħalx. Ġili nettilkom? Jekk inti tamen xogħlok u inti dejli tindaħalx. No problem. Ma nħuġ għalija. Bis-serjetà ma nħuġ għalija. Jekk inti dejli fuq xogħlok, tindaħal, no problem, għandek raġun ta' vera. Mpaġi mija. Ara xe tgħid il-kelma tal-mulejja. Tindaħalx fi kwestjonijiet boloħ u bla għaqal. Għax taf li dawn iġibu l-ġliet. Minu l-qaddej tal-mulej m'għandux joqgħod jitlewwem. Imma għandu jkun ħlejju ma' kulħadd jinqala biex jallem kollu sabar bil-paċenzja. Ħafna paċenzja. Iwiddeb bil-kelma lil dawk li ma joqgħodux, li ma jaqblux miegħu. Iwiddeb bil-kelma lil dawk li ma jaqblux miegħu. Iwiddeb mela xogħol jiena nwiddeb bil-kelma lil dawk li jaqblux miegħi. Jiġifieri il-qaddej hawnhekk qed jitkellem għal Timotju. Timotju kien il-pastor u għalet jgħidu pastor, ħu paċenzja, widdhom bil-kelma. Għax huma jridu jaqblu miegħek. Tgħid li qed tuża għalik, mhux qed nuża għandna żgur, għalija qed nuża. Il-pastor. Mhux ovvja qed nuża għalija, imma li qed nuża biex nallem biex ma jaħtfekx l-għadu. Sa min għandu widnejh biex jisma'. U min ma rix jisma' ma jismax. Minu l-qaddej tal-mulej m'għandux joqgħod jitlewwem imma għandu jkun ħlejju ma' kulħadd. Mela, iwiddeb bil-ħlewwa lil dawk li ma jaqblux miegħu. Għandu mnejn Alla jagħtihom lil dawk li ma jaqblux miegħu l-indiema. Jiena nitlob u tlabt u nitlob kuljum għal nies li ma jaqblux miegħi biex jagħtihom l-indiema. Għax lek li ħajintilfu. Isma' ħaġa tajt l-Iskrittura. Ma jaqblux miegħi mhux kif tikol il-pizza ta' jew kif tilbes fis-sensa kemm huwa deċenti din kelmana. Fuq affarijiet li huma irrelevanti. Affarijiet speċjalment kruċjali li se jkunu ta' dannu. Għamdu mnej Alla jagħtihom, jagħtih jew jagħtiha l-indiema. U hekk jarfu l-verità u jiġu f'sensihom. Mela m'għadhomx sensihom. M'għadhomx jaraw ċar. U jaħilsu miġbik tax-xitan li kien qabbadhom taħt idejh biex jagħmlu ir-rida tax-xitan. X'irid jagħmel ir-rida tax-xitan? Xitan x'jagħmel? Ifarrak, ikisser u joqtol. Mela hekk inti għandek pjan biex kisser tfarrak u toqtol, inti tax-xitan. Belek. U Alla l-infigurazzja tiegħu qed jagħtik il-grazzja biex inti tindem jekk trid. Jekk tippreferi l-infern, bye. Jekk jiena ma nippritkax dan il-messaġġ, min ħajpritka? Min ħajpritka dan il-messaġġ? Ma nista' nimmaġġel l-ebda wieħed minnkom ħajġi jipritka dan il-messaġġ. Da, il-messaġġ ta' Timotju li Timotju pritka l-Knisja. Ammen naħwa? X'ħan nitalmu minn Ġuda? Qod attent x'tħalli berren frasek. Għax ix-xitan, il-Bibja tgħidlek li x-xitan, Ġuda kienet jeppjana. Però mbagħad ix-xitan ma kienx daħal mal-ewwel, meta beda jiżvija fi ħsieb Ġuda. Fl-aħħar ħadfu x-xitan. Għax Alla huwa minn mill-grazzja jtik ċans. Għalhekk il-mulejwa tant tajjeb, tiżbalja jibqa' jħobbok itik ċans tindem u taħfel. Thank God. U aħna hekk irridu nkunu. Kollha kemm aħna x'aħna l-Kristu rridu nixbħu.
Imma jekk inti tintilef, la huwa t-tort tal-pastor, la huwa t-tort tas-sister, la huwa tal-brother. Huwa t-tort tiegħek. Għax int tkun webbes qalbek. Halleluja. Xi ħaġa interessanti fi Ktieb ta' Mark kapitlu 14 vers 10 sa 11 u 17-27. Meta Ġuda ġie fil-ġnien. Taf x'qallu lil mulej? Qallu teacher, Rabbi. Ma qallux ma mulej. Ma baqax jarfu bħala mulej. Jekk il-Kristu inti għadek ma dekx bajt tarfu bħala mulej, sooner or later you will betray your son, your Lord Jesus Christ. Jekk inti ma taqbax tara fil-Kristu bħala sidek vera, inti għadha peta daħat titradixxi lill-Kristu stess. U x-xitan jużak bħala l-pupazzjow biex tfarrak u tagħmel id-dannu. Dan huwa messaġġ ta' fejqan. U xi ħaġa interessanti, l-Iskrittura tgħidlek li kien hemm post fejn Ġuda qallu mulej tħallix, ejja ħanhom fuq. U kien hemm post fejn jgħidlek li l-apostli qalu flimkien mhux waħdu, jista' jkun li Ġuda beda influenza nies madwaru biex jiduru lej kontra Ġesu għax qed janfaq wisq u mhux qed jibża mill-flus. Jasra. Be careful. Protect your heart. This is a loving warning. And it may be the last one for some. ħan ispiċċa b'dil iskrittura. Proverbju 4. U nitolbu. Mhux ħajdilkom min kellu bżonn jisma' dal-messaġġ. Kollha kemm aħna. Għax kollha kemm aħna jista' jkun b'emilek, jista' jkun bi kliemek, jista' jkun b'deċiżjoni li ħadd. Ittradeċċejt xi ħadd il-mulej xi darba. Qgħod attent mill-Facebook x'tagħmel, qgħod attent mill-videos li tagħmlu fuq il-Facebook. Għax mhux ismani, ħadd ma ħanejda imma mhux qed nirreferi għal ħadd partikolari. Jekk inti tagħmel video jew tagħmel post, mbagħad wara tgħidli sorry jiena naħfillek. Imma qgħod attent ma tkunx għamilt id-dannu taħija. Naħfillek. Tidħelek x'nagħmlu? Ħa nassigurak, ħantik il-kredit, naħfillek minnu mill-qudiem. Imma jekk għamilt id-dannu. Jekk tagħmel dannu x'ħajġri? Jiena l-mara tiegħi jiżżewġta. Jiena hija bħal ħafna koppji suppost fi Kristu naħfru dejjem minn xi. Issa, wis probably, mhux wis probably, 99.9% bej illum u l-ġimgħa d-dieħla jnagħmlu mod 7 ijiem ġenwa, ħajkonna xi disgwitu ma naqblu xi ħaġa. Se kien naqpanżhom kontra l-mara tiegħi biex tiegħi jibda jitmarmer. Mela jiena lill-mara tiegħi u l-mara lejja impoġġu lil xulxin fuq credit card, fuq forgiveness credit. Forgiveness on credit. Tajjebek, bekk, kull ġurnata hija ġurnata ġdida. Every day that closes, everything else closes. And we stop there. Tomorrow is another day. Hekk il-mulej tratana. Il-ħrina tal-mulej hija ġdida kull filgħodu kull jum. Oh, holy Jesus. Mela fetilkom biex immorru. Proverbi 4. Oh boy. Tħallu ximrar f'qalbkom. Tħallu ġġli, tħallu xejra, tħallu ġdisgwid. Inti li tista' tweġġani, ħuk tista' tweġġa u l-oħta imma l-iktar li ħatweġġa lilek. Għax dak li tiżraq int taħsdu. U ħanejdilkom taħt il-biża tal-mulej. Nies li jiena wissejt u ma semgħux minni, illum iġġarfu. Mhux jien biss,
Jekk ikun hemm bniedem Alla ġenwin, bniedem Alla ġenwin ma qatt ma jfisser fi skrittura bniedem Alla perfett. Dak ma jeżisti fl-ebda kapitlu tal-Bibja. Bniedem Alla ġenwin vera jkun midluk minn Alla u Alla jitkellem f'minnu. Issa, il-frott taraħ jekk tittaraħ, imma just take it as of God is speaking to me. Proverbi 4. Mela, ara ġej il-fejqan. Gloria lilek mulej. Vers 20. Ibni, għati widen għal-klimi. Iftaħ widnejk għal dak li ngħid jien. Tħallihom xi warbu minn qudiem għajnejk. Żommhom fil-qiegħ ta' qalbek. Għax huma l-ħajja għal min isibhom u s-saħħa u għal-fejqan għal ġisimhom kollu. Ħares lil qalbek bir-reqqa kollha. Għax minna ġejja l-ħajja. Ħares qalbek. Aħfru li. Skużani, ħanaqralkom dal-aħħar. Skużani dal-aħħar. Ġakbu 3, aħfru li, ħanajdilkom di. Vers 13. Hemm xi ħadd taref u għaqli fostkom? Mela ħajjuri bl-imġiba tajba tiegħu, emilu bil-ħlewwa aqlija, imma jekk intom għandkom lejra l-imrar f'qalbkom, daw Kristjani ta' u ħsibietkom fil-ġlied. Iqisu li bekk ma tiftaħrux u tiktbux kontra l-verità. Dan mhux l-erf li ġej mis-sema. Kif tista' tkun tippjana tagħmel il-ħażen, tifrik u taħseb li inti għadek tastajja Alla. Ix-xitan kompelek ħasra. Dan mhux l-erf li ġej mis-sema, imma l-erf ta' din l-art tal-ġisem u tax-xetan. Għax fejn hemm il-għejra, il-ġlied, hemm issib taqlib u kull xorta ta' ħażen. L-erf li ġej mis-sema qabel kollox u erf safi. Tjubija u ħlewwa huma kollha ħnina u frott tajjeb. Bla ma jħares lejlu ċuħ u bla erq. Dawk li jfittxu slim jiżraw fi slim u jkollhom il-frott tal-ġustizzja. Għajn baxxu rasna. Fil-ħnina tiegħu il-mulej. Jekk trid fieq, Alla jridek infejjaq. Ħallix imrar, korla, ejra, ġlied, argumenti f'qalbek. Tħallihom ġew f'qalbek. Daw kollha huma bibien imbexxaq għax-xitan biex jidħol. Tħallihomx. Tħallihomx. Daw kollha huma tentazzjonijiet biex ix-xitan jgħidlek ħallini nidħol, ħaneġi, anzi mhux jitolbok, mhux ħajtolbok permezz żgur, jaqbad jgħaddi. Mbagħad tibda tgħid imma kif ma nistax nieħu ruħ? Mhux bil-fors ma tistax tieħu ruħ. Ejdlu l-Ispirtu Santu, mulej fejni qalbillum. Where is my heart, Lord? Mhux il-pastor qed jgħid għalija. Qed ngħidlek ċaru tont, jekk dan jattwaq għalik, għażaħ. Da kollu jien għaddejt minnu jien personali. Kull jum nirrid narbel li l-nifsi. Għax meta bnidem iweġġani, jew mara tweġġani, jew bnidem ieħor, jew kull darba tiġibu li daw tentazzjonijiet li jiena rrid inżomm qalbi żafja. Irrid naħfer nerġa' ħfer. Nerġa' bilek. It's called life in this body. U jekk inti ma taħfirx, mhux lilu tkun tweġġa' lilek. Jekk inti żomm l-imra f'qalbek, mhux lilu tkun tweġġa' lilek. Jekk inti żomm l-ejra f'qalbek, mhux lilek tkun tweġġa' lilek. U tkun tpoġġilek innifsek ħasra fi triq tat-telfin. Inti tista' taħseb
Immaġa, tista' tara l-Alla daw l-affarijiet qalbek. Tista'. Għajni tolbu għahwa. Missi Qaddis. Grazzi tal-ħnina tijak, Mulej, għax inti ma tixtieq li l-ħadd mill-poplu tijak jitġarraf. L-għadu kontinuament jippreżentalna situazzjonijiet biex nieħdu offens, nieħdu għalina, nweġġaw, ninkorlaw, jitlalna, nparlaw, joħroġ kliem. Mulej Qaddis, għadġat minn ġofina. Dak kollu li mhux ġej minnek, Mulej. Waqt li għadu żmien. Għatini l-grazzja, nindem minn ħsibijieti, mill-pjanijiet li jina kont forsi qed naħseb. Titlobx għax qed ngħidlek jiena, brother u sister. L-Ispiritu Santu jaf qalbek. Jaf kollox. Aħna u sejrin il-lejla Mulej, anka l-lejla kif aħna forsi ħafna minna jmorru l-ura lej djarhom. Nirrifletta fuq din il-kelma. Anka qabel ma npoġġu rasna fuq l-imħadda. Inżel għal kubtejk qudiem il-Mulej. Mulej Qaddis li kieku din tkun l-aħħar lejl li jiena norqod u qatt ma nerġa' nqum. Fejni qalbi. Jekk jien għadni nfittex il-vendetta, għadni ma ħfirx. Għadni qed inżomm il-jien, għad ir-rittaddi tiegħi. Spiritu Santu, bil-preżenza qaddisa tiegħek karbel kull qalb. Mulej dawk li dal-messaġġ qed jarbrilhom qalbhom. Għatjom il-grazzja li jindmu vera. U l-pjaċir mux għat jamluħ għal-bnidem, il-pjaċir għat jamluħ għal-jom infusom u għalik li jisajħulek sidom. Fejja il-lub Mulej. Min weġġat ta' forsi nies li weġġawna, nies li offendewna. Aħfrilhom Mulej dawk li weġġawna. Dawk li offenduna aħfrilhom. U nitolbu Mulej għalihom biex għatihom il-grazzja ikollhom l-indima ġenwina Mulej. Ħalli ma jibqgħux taħt in-nazba tax-xitan biex jagħmlu r-rida tiegħu. Spiritu Qaddis. Bil-preżenza qaddisa, taħraq qaddisa tan-nar qaddis tiegħek. Ippurifika l-qalb tal-Knisja tiegħek. Jekk hemm xi ħadd li x-xitan Mulej qed jittantaħ jew jittantah biex tkun jew ikun Ġuda, illum ħenna lihom Mulej. Għax hemm il-periklu tat-telfin. Ġesu. M'għandniex kliem x'nistgħu ngħidulek ħlief arbel qalbi Mulej. Fejja il-dawk li huma preżenti li għandhom bżonn il-fejqan. Fejja Mulej. Kisser il-mart. Anka mart li huwa relatat minn dnubiet li semmejna l-lejla. Ta' gburija, supervja, egoizmu, imrar, nuqqas ta' maħfra. Ġesu, bħala l-missier spirituali ta' din il-familja li bil-grazzja tiegħek jiena llum nieqaf, nitolbok għal dawn kollha preżenti, daw kollha li qed jaraw dan messaġġ fuq il-YouTube biex ħadd minnhom ma jintilef u jarfu kemm kont ħanin lejhom anke li jisimgħu dal-messaġġ.
Spiritu Santu. Grazzi. Hallelujah. Aqtaw YouTube, please, aqtaw. Kaw xaħat il-lejla li inti tixtieq tiġi għal-kubtejk kaw? Jekk tinżel għal-kubtejk fejn int?